F'intervista minn ġurnalist tal-partit tiegħu stess fid-Dar Ċentrali, il-kap nazzjonalista Alex Borch reġa' beda s-sena billi propona skema li diġà teżisti u ddaħlet fis-seħħ. Dan għaliex waqt din l-intervista Borch semma l-iskema ta' equity sharing li Gvern Laburista fl-aħħar xhur estendija għal dawk li għandhom il-fuq minn 25 sena. Uħriġ diversi proposti fejn nemmen illi nistgħu nagħtu opportunità li żgħażagħ tagħna jsiru sidin ta' djarhom, fosthom hemm l-equity sharing model fejn nibqgħu noħorġu inċentivi fejn il-gvern jidħol shareholder miegħek fl-ewwel post imbagħad inti tixtri bil-mod il-mod ix-shareholding tal-gvern u ssir attwalment sit ta' darek. Din mhux l-ewwel darba li Borch ippropona affarijiet li diġà twettqu minn Gvern Laburista, fosthom dwar l-anomalija tal-pensjoni ta' dawk li twildu qabel l-1962 li ħoloqha Gvern Nazzjonalista stess. Aktar minn hekk, il-kilba li Borch jilħaq Prim Ministru baqgħet tippersisti anke matul il-bidu ta' din is-sena, hekk kif waqt li kienet jirrispondi għal mistoqsijiet mill-ġurnalist tiegħu stess u saħaq għal darba tnejn biex jikseb tragward ikbar minn dak li jnaqqas id-distak biss. Irridu nkunu preparati mhux li naqsu d-distak imma li nirbħu l-elezzjoni ġenerali. U temm jgħid li l-Awċin ma jista' jkollhom xejn aħjar ħlief li Borch jilħqilhom Prim Ministru. U l-Awċin x'jista' jkollhom aħjar milli jkollhom Prim Ministru Awċi.